Marija Efimova, ir-Russa li hija akkużata bi sperġur u li ħalfet fals fil-gidba e-grant qed tirrifjuta li tippreżenta provi li qabdet esperti forensiċi biex jeżaminaw dak li qed tgħid. Dan wara li ġabret 15,000 euro biex skonti tiffinanzja ħidmet l-esperti forensiċi li skonti ikkummissjonat ħalli jiġu verifikati dokumenti marbuta mal-e-grant. Ma' sit Love in Malta, Efimova qalet li tkellmet mal-esperti forensiċi u qalula li mhux se joħroġ xejn sakemm tingħata status ta' whistleblower minn Malta jew mill-Unjoni Ewropea. Għal Efimova ħareġ mandat ta' arrest Ewropew wara li hija mixlija li ħalfet fals quddiem dak iż-żmien Maġistrat Aron Buġejja u li kisret il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja imposti fuqha fl-2016 wara li din ħarbet minn Malta. Il-Love in Malta rrapporta li Efimova ma qaletx li ma' esperti qabdet. Is-sena l-oħra Efimova kienet qalet li għandha evidenza biex tissostanzja dak li qalet dwar e-grant, iżda għandha bżonn tqabbad esperti biex jivverifikaw kollox u għalhekk talbet biex jinġabru l-flus għal dan il-għan. Efimova li anke żewġa kien ikkonferma li esponenti tal-establishment nazzjonalista, primarjament David Casa u Manuel Delija, iffinanzjawha xi darba, ġabret 15,000 euro bil-crowdfunding. Lil-Love in Malta qaltilhom li 13,000 euro nefqithom fuq analiżi forensika fejn skonti espert kellu anke jsiefer u mbagħad qalet li żammet 2,000 euro bħala riserva. Skont ir-Russa hija għandha rċevuti ta' x'nefqet u kienet se tippubblikhom bil-permess tal-esperti li skonti qabdet, iżda issa mhix se tippubblikhom għaliex trid li Malta tagħtiha status ta' whistleblower.